Ikin ħarsu lejn id-djartana karatteristika li żgur li tispikka f'bosta faċċati tkun il-gallerija. Bħal ħafna aspetti oħra tal-arkitettura fil-bini Malti, il-gallerija għandha iktar minn użu wieħed taf tkun dekorattiva ta' skemi funzjonali. Ilha tiżviluppa l-mijiet ta' snin u b'xorti tajba f'Malta qed nistgħu niltaqgħu ma' eżempji ta' galleriji li jinbnew f'epoki differenti. Fi żmien ta' meta pajjiżna kien għadu jinħakem il-biża' u mill-periklu tal-attakki mill-furbani, id-djar ftit li xejn kellhom fetħat. Anzi, dawn kienu limitati biss għal twieqi fil-għoli sabiex joffru sigurtà. Il-galleriji kienu jinbnew fi strutturi fortifikati għal skop ta' difiża. Il-gallerija huwa element illi kienu għadu jintuża ħafna fl-arkitettura Maltija. L-oriġini tal-kunċett ta' gallerija huwa attribwit għal skopijiet militari minħabba illi il-gallerija kienet toffri vantaġġ fuq min kien qed jiddefendi. Minħabba li setgħu jitfgħu ġebel pereżempju jew attran jaħraq. Eventwalment ġiet adattata għal skopijiet residenzjali. Fi skopijiet residenzjali kienet taqdi bżonnijiet oħra. Għalkemm huma marbutin ma' bżonnijiet ta' sigurtà, kien hemm ukoll dak il-bżonn li inti tara mingħajr ma jarawk. L-ewwel galleriji li nsibu lokali f'Malta, l-ewnet kienu jkunu galleriji miftuħin, mhuwiex magħluqin, dak ġew iżjed tard u forsi għandhom elementi iżlamiċi wkoll. Biss l-ewwel galleriji kienu jkunu tal-ġebel. Il-ġebla kienet tintuża ħafna minħabba illi hija riżorsa naturali nsibu ħafna minna Malta, hija b'saħħitha, hija materjal illi idum iservi għal ammont ta' snin twal u hija pjuttost faċli biex taħdimha. Il-klima Maltija hija xemx, xita, kesħa, sħana u naħseb jiena il-ġebla kienet materjal adattat ħafna għall-klima Maltija. Mażmin l-iktar wara l-miġġa f'Malta tal-Ordni ta' San Ġwan, id-djar bdew jissebħu bil-galleriji. Ħafna kienu jkunu tal-ġebel u mikxufin. Kienu jirriflettu l-klassi soċjali ta' siti d-dar. F'binijiet vernakulari, qatt nistgħu nosservaw galleriji sempliċi li kellhom użu funzjonali aktar milli dekorattiv. Iżda fil-palazzi tal-kavalleri u fid-djar ta' nobli Maltin, il-gallerija kienet timbena bi stil li jservi ta' status symbol. Li kienet turi li id-dar jipproprjeta ta' xi ħadd tat-tajjeb. In-nobli u s-sinjuri kienu jistgħu jonfqu dawk il-flus kollha. In-nobli fl-istess ħin kien tajjeb li jkollhom xi forma ta' gallerija minħabba li l-gallerija kienet turi l-istatus tagħhom. U fl-istess ħin anke forsi kienu joħorġu u minn hemm fuq setgħu ħarsu l-isfel lejn il-poplu lejn in-nies tagħhom. Issa anke dan iż-żmien dan il-kunċett għadu jintuża xi ftit, speċjalment fil-qasam lokali, wara li jkun hemm elezzjoni ġenerali pereżempju jew meta jitla' President ġdid, l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa li jmur fil-palazz u joħroġ fil-gallerija biex jilqa' n-nies u juri lilu nnifsu lin-nies. Anke il-Papa meta jitla' Papa ġdid, l-ewwel ħaġa li jagħmel huwa li joħroġ fil-gallerija fil-Pjazza tal-Vatikan. Kien fil-bliet kif ukoll fl-irħula ta' Malta Għawdex qatt nistgħu nosservaw u nammiraw galleriji eleganti mibnija minn malma fis-sena u mżejna bi-skultura u b'motivi li għandhom rabtiet partikolari ma' xi epoka tal-immodi. Istess nistgħu ngħidu għas-saljaturi li jżommu l-istruttura mal-binja. Nosservaw galleriji sempliċi b'saljatura waħda jew tnejn. Iżżanna wkoll galleriji bi tlieta, erba' u anki aktar saljaturi li ta' spiss
ikunu ddekorati wkoll bi skulturi impressjonanti. Mażmien il-gallerji jibdew jingħalqu u allura sit id-dar kellu kmajra oħra żgħira fejn seta' jitperreġ u minn fejn seta' josserva l-ħajja fit-triq ta' taħtu. Il-gallerija saret għodda komplimentari għat-teatrin tal-ħajja ta' kuljum u bdiet tinbena mill-klassijiet kollha soċjali. Eventwalment bdew jintużaw materjali oħra bħall-injam u l-ħadid. L-injam kien pjuttost materjal oħli wkoll bil-ħabba li Malta ma kenniex m'għandniex dik ir-riżorsa. U biex jintuża l-injam kien ikun hemm bżonn li jiġi importat minn barra. U apparti hekk kien ikollu taxxa pjuttost għolja fuq l-injam. Allura kienet xi ħaġa li mhux kulħadd seta' ikollu minnha. Eventwalment meta ġew l-Ingliżi għamlu l-injam pjuttost available ħafna ġewwa Malta u l-prezz raħas ħafna, għalhekk kien hemm iżjed nies seta' li setgħu ikollhom jagħmlu gallerija, setgħu jagħmlu gallerija. Fl-istess ħin il-Mastru d'Axxa Malta beda jipproduċi ħafna iżjed, speċjalment lejn l-aħħar tas-seklu 19 u bidu tas-seklu 20. Insibu serje sħiħa ta' binijiet li għandhom l-istess gallerija kważi, l-istess diżin ta' gallerija. U hemmhekk il-persuna seta' faċilment kważi ikollu gallerija. Illum il-gallerija tibqa' struttura imponenti u bżonn juża f'kull binja. Baqgħet tiżviluppa u llum ħadet forum differenti minn dawk tradizzjonali għalkemm xorta baqgħet funzjonali u dekorattiva. Illum l-awtorità għall-ippjanar għandha linji gwida sabiex jgħinu lill-applikanti fil-bini tal-gallariji kemm jekk miftuħa kif ukoll jekk magħluqa. Fuż dawn il-linji gwida insibu pariri dwar is-saljaturi, id-daqs tal-gallerija kif ukoll miżuri li għandhom jevitaw inċidenti. Il-DC15 jagħti enfasi iżjed minn qatt qabel fuq l-element ta' spazju min-naħa ta' barra. Il-gallariji u terraces huma lek importanti ħafna biex l-amenity tal-residenzi ikun imtejjeb billi inti mhux għandek biss spazji magħluqin, iżda għandek spazji fejn tirrekrea ruħek u anki tista' tużhom għal ħafna affarijiet u qed ngħidu speċjalment għall-gallariji. Il-gallerija hija biss element ieħor arkitettoniku. Għalhekk għal dal-boħra ma tridx titqies bħala element barra il-lok tad-disin tal-binja, iżda parti integrali kif jiġi ddisinjat il-binja kollha. Importanti għalhekk naraw il-forma, il-materjali qed jintużaw u nerġgħu il-proporzjonijiet biex il-gallerija waħda jew numru ta' gallerijiet jew kemm ikun hemm gallerijiet viżavi kemm se jkun hemm twieqi ikun tajjeb li jidher tajjeb għad-disin, jidher tajjeb għall-lajn. Importanti nagħtu każ anki speċjalment f'binjiet moderni, is-saljaturi, id-daqs tas-saljaturi għax ħafna drabi ikunu żgħar wisq allura ma jidrux tajjeb f'lajn imħabba li jkollu gallerijiet kbar u twal imma mbagħad saljaturi li qed jidhru żgħar ħafna, allura ħafna drabi anki m'hemmx għalfejn tagħmel dawk it-tip ta' saljaturi. U anki il-disinfittin jidħol ukoll kemm għandek toħroġ kemm tista' tisporġi l-barra mill-linja tal-bini skont iż-żona fejn qiegħed. Jiġifieri inti skont jekk it-triq hija wiesa' mod anke fuq urban conservation areas, ovvjament ma tistax tisporġi ħafna l-barra. Jekk qiegħed f'area ġdida fejn anke għandek il-front gardens, hemmhekk tista' toħroġ anke saħan sittra sa' metru, metru nofs. Għax għandek l-ispazju miftuħ. Nagħtu każ ukoll ġiri barra l-materjali wkoll ħafna drabi noqogħdu attenti li jekk ikun hemm railings
nesiġu li kemm jista' jkun ma jkunux vertikali ir-railings aw orizzontali, skużawni, ma jkunu vertikali minħabba issues ta' safety.